Ministru, kummentek jogħġbok. No comment. Arriva, suppost li ġejja. Is-servizzi l-ġid ta' trasport pubbliku, id-divorzju, il-mepa u ovvjament il-membri parlamentari se jkunu l-protagonisti ta' għaxek imtella mill-forum Żgħażagħ Laburisti. Reli tas-satira mimli daħku divertiment li għat-tieni sena konsekuttiva se jittella fis-sala taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Fuq kitba u direzzjoni ta' Krisander Aġus din is-sena se jieħdu sehem fost l-aqwa atturi fit-Teatru Malti. Id-direzzjoni hija daqqa diffiċli, ma daw. Għandek biċċa xogħol kbira. Għax iktar minn direzzjoni ma tistax tiddirieġi l-dan nies tant huma mqarbin, fimt? Insomma, tiġi u tara kemm huma mqarbin. Mary Rose Mallija, Joe Demicoli, Ian Fenek, Dominika Aquilina, John Bandi, Joe Farrugia Dulli u Veronika Farrugia huma l-atturi l-oħra f'Għaxek. Tkellimna ma' uħud minnhom dwar x'għandu wieħed jistenna minn Għaxek ta' din is-sena. Jiena ħan nispiċċa eswed, ġifieri klandestin. Ma nafx jekk hux illegali u le, ma jekk hux residenti ħalfar jew residenti x'imkien f'xi raħal, bħal ħattart il-fqura pereżempju biex Żebbuġa dawk li ma nafx. Waħda mill-parti interessanti li jien iswed. Li bejnietna mhux qegħdin nkunu nistgħu diefqu mid-daħ. Aħseb wara n-nies meta jiġu jarawna. Ġifieri titilfu wiex. Ma jaqblilkomx titilfuha, ejja warawni. Ma niżvelaw xejn kellha ma jiġux. U jagħmlu sew għax 12 euro ġifieri mhux xejn sewwa. Rajt aġenzna? Insija, ara din u kellimni. Daqshekk ħanajdlek. Wara li s-sena li għaddiet is-serati kollha ta' Xek kienu fully booked, min jixtieq jattendi għas-serati ta' din is-sena għandu jaqta' l-biljetti tiegħu kmieni kemm jista' jkun. Il-biljetti jistgħu jinxtraw għal prezz ta' 12 euro biss miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista One Complex il-Marsa jew wieħed jista' jibbukkja online fuq www.għaxek.com. Imma għaliex? Għaxek!